ġew naraw dokument mill-Arkivju tal-Ordni ta' San Ġwan. Dan huwa dokument importanti ħafna fl-istorja tal-Ordni u anke fl-istorja ta' Malta. Huwa dokument li huwa meħud mill-ewwel sessjoni tal-Arkivju li huwa magħmul mill dik ngħidulhom charters, dokumenti importanti ħafna. U dan jitratta l-lazz ta' donazzjoni li saret fl-1530 fej l-Imperatur Karlu V ta' il-Gżejjer Maltin u Tripli lill-Ordni ta' San Ġwan. Issa din l-lotja, din donazzjoni ma saritx hekk, jiġifieri fis-sens li ttelqu minn Rodi u mill-ewwel ġewma tal-Kavalieri, kien hemm seba' snin bejn tluq tagħhom minn Rodi fl-1523 u l-wasla tagħhom ġewwa Malta fl-1530. Issa kavalier meta telqu minn Rodi marru l-ewwel post li marru kien Kandja ġewwa Kreta. Dak kienet ngħidu f'Jannar tal-1523. U minn hemm mbagħad marru Sqallija, marru Messina. U appena waslu Messina, mill-ewwel li l-għadam beda jaħseb fuq fej setgħu jmorru għaliex kienu mingħajr bażi, mingħajr post fejn joqogħdu. U mill-ewwel bdew in-negozjati mal-viċere ta' Sqallija, Ettore Pignatelli, biex jieħdu il-Gżejjer Maltin. Ovvjament Pignatelli irrefera din il-domanda lill-Imperatur Karlu V li kien bħala re ta' Sqallija u Malta kienet fi dominju dak iż-żmien ta' Spanja kellu jiddeċidiju. U Karlu V oġbitu din l-idea għaliex Malta kienet tisula ħafna anki biex jiddefendija allura kieku jiċedija xi ħadd ieħor kien inaqas mill-ispejjeż tiegħu. Però kien hemm problema fis-sens li Karlu V impona wkoll kondizzjoni li japparti Malta u għawdex l-ordni kellhom jieħdu Tripli wkoll u din l-ordni ma oġbitomx. Li l-għadam bat kavalier minn tiegħu Antonio Bosio għand Karlu V jerġa' biex jippreżentalu dan il-talba tagħhom jerġa', però Karlu V kien implakabbli ġifieri jew jieħdu Malta u għawdex u Tripli jew xejn. U bad fl-okkażjoni tal-inkoronazzjoni ta' Karlu V ġewwa l-Italja, ġewwa Bologna bħala imperatur, bħala re tal-Italja, insomma wkoll, li ngħadha mbagħad l-ambaxxaturi tiegħu biex il-att isir formalment. Dan l-att ġi firmat minn Karlu V fil-23 ta' Marzu tal-1530, mhux ġewwa Bologna, ġewwa Castelfranco, xu kien telha minn Bologna. Umbat waqaf Castelfranco pala waqfa biex jiekol u meta kien hemm iffirma dan id-dokument. Aneddotu interessanti marbut ma' trasportazzjoni ta' dan id-dokument li jsir akkuża fej dak iż-żmien il-kavalieri kienu jinsabu peress li kienu telqu minn Viterbo mħabba l-pesta. Jingħad li l-kavalieri kienet iġor dan id-dokument fra Antonio Bosio kellu inċident bil-karozzella fej il-karozzella waqa' ġo fossa ġew Bologna u talab beża ħafna ovvjament, talab biex jieħdu Faenza u għax kellu bżonn it-trattament imħabba l-weġġat li kien ġarrab. U hemmhekk ġabu minflok ma ġabu tabib ġabu barbier u għamillu s-sangisuk. U minflok ma għamluhom fuq vin, għamluhom fuq l-arterja u dan povru Bosio żvina, literalment żvina sal-mowt jiġifieri. Però qabel ma miet dan id-dokument ikkonsenjah lil kavalier ieħor fra Giovanni Straziopoli u telbu li dan iwassal li dan id-dokument li l-għadam li kien jinsaf Sirakuza dak iż-żmien. Mela biex nġiwa d-dokument stess, kif qed naraw l-awtorità li ħarġet id-dokument, kif naraw mill-ewwel linja, kien Karlu V, hemm ismu hemmhekk miktub bitri kbar u ommu Joanna li kienet isa saltan miegħu dak iż-żmien għax kienet għadha ħajja. Bħala firma hemmhekk hemm għaw fejn miktuba msemmija Malta, u għawdex u Tripli u koll, bħala firma u ma kienx jiffirma bismu parejt kolla Spanjoli, ġeneralment kien jiffirma u jo il-re, jina il-re, mux bismu. Naraw u koll il-sigil tijaw li, ovvjament dan huwa sigil oriġinali, li juri lilu fuq iż-żiemel.